Se jkun l-imħallef emeritu Joseph David Camilleri li se jmexxi l-bord tal-Uffiċċju għall-Irkupru tal-Assi. Dan il-bord għandu lan li jsaħħaħ iktar minn qatt qabel il-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata. Fi stqarrija tal-Ministru tal-Ġustizzja ntqal li l-Gvern ħass li l-imħallef emeritu Camilleri għandu l-esperjenza kollha, karriera impeccabbli fil-ġudikatura wara daru biex jibni uffiċċju awtorevoli u li jgawdi rispett u stima. It-twaqqif tal-uffiċċju kien il-pass li jmiss biex il-proprjetà li tkun ġejja minn attività kriminali tkun tista' tiġi identifikata, tinqabad u tiġi amministrata b'mod li ma titħallix tiddeterjora jew tiġi sparpaljata u tintuża b'mod li huwa taġi tal-komunità. L-uffiċċju se jkollu l-funzjoni li jintraċċa, iżomm, jiġbor u jippreserva, jamministra u jbieħ proprjetà maqbuda fuq deċiżjoni tal-qorti bħala proprjetà rikavata minn reati kriminali. L-uffiċċju għandu wkoll funzjonijiet estensivi oħra dwar proprjetà li tkun ġejja minn reati bħal pereżempju li jara li l-qlieħ li jkun ġej minn attività illegali titħallas it-taxxa fuqu. L-uffiċċju jkollu dritt li jieħu passi biex kull sekwestratarju li jkollu proprjetà li tkun maqbuda b'ordni ta' sekwestru jew b'ordni ta' friżar jgħaddi dik il-proprjetà lill-uffiċċju fuq ordni tal-qorti fuq talba tal-Avukat Ġenerali. Intant membri oħra fil-bord maħtur mill-Ministru tal-Ġustizzja se jkunu rappreżentant tal-Kummissarju tal-Pulizija, il-Kummissarju tat-Taxxi, id-Direttur Ġenerali tal-Qrati tal-Ġustizzja u id-Direttur tal-Financial Intelligence Analysis Unit.